niltaqgħu għal podcast li jmiss. Din id-darba qudiemi għandi persuna li għattajt snin twal nara ħirab, nitkellem miegħu, nieħdu xi drink flimkien. Iktar nieħu drinks minħabba l-fatt li ma min jilab dejjem jirbaħ kien, aħna dejjem ikun qed jew xi drink u jiena mmur għaddejh u kif jagħtu lilu nieħu xi wieħed jew tnejn ukoll. David Karabot. David, qed nieħu gost ħafna niltaqa' miegħek li f'dan il-podcast. Dawn huma podcast differenti, qabel ma konniex nagħmlu dat tip ta' one-to-ones. Ta' one-to-ones. Normalment kienu jkunu inti tiġijaw, ikun hemm boħra. Eżatt, eżatt. U mbagħad ngħidlek li inti waqgħet dak ma kienx penalty u jgħid mhux vera ġibidli saqajja u għax aħna konna ħjax jien ma missniex qalani. Mhux hekk. Suppost bqajt nilab u sejn, imma din hija differenti. Eżatt. Dwar dan il-futbol modern, il-logħba moderna li qed nilagħbu, mhux fid-dinja, id-dinja nbidlet kollha. Kollha. Minn żmien najja. F'Malta, xi tgħidli? Naf il-ġieli rajtek ma' Simon Farrugia, Eżatt. qed għaddi l-kummenti u jogħġbuni għax il-futbol dejjem jibqa' futbol. Mhux hekk. Tajjeb. Imma l-istil tal-logħba mhux mill-bidu tifhimha mill-ewwel, fil-fatt illum għandu jiġi għal beraw ħanfehmu l-aħħar parti għax hawn ħafna għadhom qed jikbuli mhux qed jifhmuha. Il-parti kif inhu. Il-parti kif inhu mqassam. Qassam il-kampjonat. Kif għattant inti, bħala logħba u bħala formati ta' leagues inbidlu ħafna miż-żmien li konna nilagħbu aħna llum. Biss tal-introduzzjonijiet ta' dawn il-barranin kollha. Ġifieri hemmhekk nitilqu mill-ewwel point. Ġifieri mhux kelli x-xorti, insomma kont mistieden nagħmel pre-match Hamrun Hibs tas-Super Cup. Ħadd pjaċir tonajt il-ground għax il-ground jisniqtajtu. Imma logħba fuq it-television jekk ikun hemm minni ta' sejn il-futbol Ingliż inħobbu. Jekk ikun hemm logħba tal-Premier tkun diretta nibda nara lilha. Għax Tifli anke insiet naqliblu. il-fil xorta. Biex infalli l-Arsenal. Il-fil xorta tibqem, imma all right, jilabu l-Hibs. Min huma l-Hibs? Fimt? Qabel ma tkun tara l-Hibs, kont tajt isma' ħatara lil Michael Spiteri, ħatara lil Luca Milleri, ħatara il-Woods, il-Charlie Sherry, il-David Karabot, il-Alan Mifsud. U kien ikun hemm tliet barranin li pratikament kważi jibqgħu tliet barranin l-istess għas-sena kollha. Illum mill-logħba l-oħra jistgħu jbidlulek 6-7 barranin minn l-ewwel 11 għall-logħba ta' wara, jew jiġi Jannar, kulħadd barra, jew il-logħba totalment inbidlet anki bħala tip ta' logħba li jilagħbu l-clubs illum. Jiġifieri hemm differenza kbira. Issa inti wkoll għandek skola. Eżatt. Tat-tfal. Eżatt. Bdiltu l-istil tiegħek kif tgħallem it-tfal? Ħanaj li kiena it-tfal jiġu miegħi nagħlem aktar fuq drills, eżempju fuq dribbling, shooting, passing, controlling, ħafna coordination, ladder kif jiġru, hurdles. Ejja biddiltulhom naqra llum u ndaħlilhom ħafna iktar ballun milli ġiri. Alla volja illum nara li t-teknika mhux bħal żmienna kien hawn ħafna players tekniċi fi żmieni. U ma kienx hawn players ta' stamina. Infatti fi żmieni jekk kont issemmi plejer ta' stamina, min kien jissemma? Kont nissemma jien, kien jissemma Richard Buħaġar, il-plejers tal-flanks li konna nagħmlu dawk l-overlaps, imma kellna ħafna plejers tekniċi. U mbagħad kellna ħafna plejers kostruttivi, kif taqbad tajt? Kellna kostruttivi joħolqu. Imma mbagħad kien hemm plejers li ngħidilhom li jagħmlu dirty work. Tipu aħna kellna suq lil-Alan Mifsud jagħmlu dak xogħol. Ma kienx tekniku, imma kien. Kellhom il-Michael De Giorgio. Kien tekniku ħafna. Kellek Martin Gregory. Eżattament, kien hemm aħna kellna l-Charlie Sherry. U kien hemm Raymond Vella, kien taqbad issemmi dik li era anki tara t-tim nazzjonali. Kien ħafna differenti minnhom. Għax jiena ġieli jgħiduli t-tim nazzjonali. Li ma kienet l-era, l-era tal-lum bħala players jew l-era ta'kom ta' żmien Carmel Busuttil, ta' żmien David Cruz tal-li għafillu, Raymond Vella, Charlie Sherry, Michael De Giorgio.
Mamma mia. Taħiże, Tal-87-88. Taħiże. John Buttigieg, Alex Zoppardi, Joe Brinkat, kontem jien. Laqas paragun. Jiena fl-opinjoni tiegħi, ġifieri kulħadd għandu l-opinjoni staw min ma jaqbilx. Jiena fl-opinjoni tiegħi. Jiena li dawk is-snin u anki għadha sal-lum il-ħaqna tragwardi fil-rankings tal-FIFA tlajna xi 67. Żgur. Jien li ma nistax nifhem. U dik il-ħabta kien spiċċa top scorer fl-Ewropa. Jien li ma nistax nifhem hija din. U ma konniex nilagħbu Nations League. Ħafna niltaqa' ma' nies fit-triq, imma ma għadniex li konna, u ma għadux it-tim nazzjonali li kellna. Kemm kellna plejers tajbin. Però mbagħad ngħid, nieħu gost jisimha jgħidu hekk billi hemm ħija kien hemm ħija involut. Plus li magħkom kont ngħix magħkom x'aħna flaxijiet ħafna drabi wara l-programm li kien ikolli fuq it-television ħafna drabi wara konna mmorru nieħdu xi friskum birra. Normalment whisky kont inħobb. Mmorru noqogħdu nitkellmu niċċajtaw, naqbdu ma' xulxin u nitmelħu. Illum ma tagħmilix? Illum le. Le. Illum m'għandix ħabib fil-futbol. Le, fis-sens illum kważi tibda tajt anke tim nazzjonali qed jispiċċa bil-Malti. Barranin jaqlbu iċ-ċittadinanza jiġu plejers minn barra. Għasaf li jitkellmu bil-Malti. Ma jafux jitkellmu. Ġifieri tismanki clubs, id-dressing rooms m'għadhomx kif kienu qabel. Kunu iktar maqudin, illum jkollok il-barranin, gruppa liħ. Fimt, u l-Maltin jispiċċaw fil-minoranza. Issa l-lum Maltin saru jkun hemm mal-ewwel 11, 3, 4. U ma nafx kif ħassir is-sena dieħla jekk jistgħu jilagħbu 11 barranin, ġifieri. Jidher sa jkun hawn iżjed, sa jkun hawn wara vera saqsu hija sikkina taqta' mill-ġiex naħat. Għall-klabs li jipparteċipaw fl-Ewropa jkollhom dik is-saħħa tal-iktar tal-barranin jistgħu jagħmlu futbol sbieħ. Ifim li nemmen li l-kwalità Alla ħares Molic. Alla ħares niġi u ngħidlek isma' Molic il-kwalità. It will be a big downfall jekk Molic il-kwalità. Jien nemmen li għolit il-kwalità. Imma fejjet naslu. Fis-sens ġieli nara partiti jkunu medju. Però kemm wasalna qabel? Ejja nkunu onesti. Le, ma wasalna speċjalment ismani li jagħmlu ħamrun ftit nara timit li jistgħu jagħmluha, għax investa tajjeb. U biex taqwa. Rrid ngħidlek waqfek sekonda. Xort tal-qawwa 3 plejers 4 fil-ħamrun il-Maltin. Eżattament. U kull tim li jagħmel suċċess dejjem ikollu l-aqwa klieta 4 Maltin law fil-kampjonat. Nieħu il-Furjana wkoll. Ġifieri il-Ħamrun. Il-bijek ma jkollokx dawk l-4 players tajbin u jkunu aħjar mill-barranin li jkollok, Imma mbagħad ġifieri dawk bissa u Maltin qegħdin nagħtu ċans għax nemmen li hawn prodott vera tajjeb Malti, imma mhux qed mhux it-tifel mhux qed jieħu ċans, mihomx ituħ ċans. Però inti li għandek skola ta' tfal. Milli meta? Nibda minn 3. Ġifieri 3 sa 12, 10. Xejdulek il-ġenituri? Għalfejn jġibuhom? Għalfejn għoddu jħallsu? Fimni, iħallsulhom hu. Il-punt hu li jħallsu nibda ngħid ġo qalbi nibda ngħid daw fejn jilagħbu. Issa rħilu jien kelli tfal miegħi kienu jiġu miegħi illum qed jilagħbu Premier. Nsemmi 2, nsemmi l-Jacob Zoppardi mal-Belt, Nikolaj Mikallef, kien jiġi miegħi niftakar kien għadu żgħir ħafna. Nikolaj Mikallef kien għadu żgħir ħafna darba ġie qegħdin tawalli dik il-ħabta u kien qalli kien issif filgħodu, qalli kien kwal ragazzo. Mill-ewwel induna, inti tifel, mill-ewwel tieħdu ta' jdaħħir nexxi u da mhux se jagħmilha qabli jilgħab divisions irħas. Imma tifel minn mindu jkun żgħir jurik. Anki ma li jiġi tifel ġdid miegħi ngħidlu ħu ballun sakemm nibdew. U nagħmel hekk. Nara jixxutja waħdu hekk jew jippassja mal-ħajt jew kif jolqod. Ngħid ara, ejja, ma da naħdem. Nibda ngħid ara, ma da irid naħdem iktar. Għax imma mbagħad iċ-chances tiegħu jibqa' jagħmel progress. Issa l-Belt qed jagħtu. Eżempju, forsi negattiva ma jieħdux pjaċir bija, forsi l-Belt. Andrea Zammit. Għalija jiena kapaċissimu. Jiena ftit toħjela, jien kieku
first minute in u nħallih jilab. Għax bil-lob timprovja. Jien għalija, titrenja kemm titrenja, if you don't get match practice, ma timprovjax. Jien dejjem nġibha mhux l-iskuża. L-eżempju tiegħi Joe Brinkat, Stefan Sultana, Niki Saliba, Chris Lafella, kienu ħaduna minn clubs żgħar jew Joe Brinkat beda minn Malħamrun, imma tafawna hemm ta' 16-17. 15-16 beda ta' Mela. L-ewwel logħba għadni semmejta xi tliet darbiet niftakar il-Tedesco jiftaħar fuq kull television jgħid li għall-ewwel darba t-tifel ta' 15 sena tefgħu biex iżomm lil Karmel Bużottili dak iż-żmien kien laqwa Premier sa jżommu ħadd. All right, imma dak il-laqra bislab. Imma dak kien bislab. Week in, week out. Ma jirab. Mux għalek improvja. Mux għalek improvja. Ma jizun sallum imma kważi. Mux għalek improvja. Imma ta' somma tikollu plejer eżempju ħanjan ġan semmi l-Andrea Zammit. Kienem xi logħba skodja klieta. Logħba ta' wara, reserve. Jew idaħlu kwarta. Jew xi kultant jibdiħlu. Week in, week out. Toqgħodx tgħidla x'għandi barrani. Jien għalija dak aqwa minn barrani. Għax qed tinvesti ġimgħa wara ġimgħa dak improvja. Jitlef iċ-ċans, allura jitlef iċ-ċansis. Striker dak li jġrilu. Jiskodja tnejn ifalli tlieta. Defensu, goaler, hekk ma jilqawx. Il-lasta tagħtilu. Ġifieri tittieħu paċenzja, il-progress irid tarġa' jagħmluha. Ħafna nara ħafna logħob barra, nisew Taljani, nisew Ingliżi. Issa tnieħu pjaċir ukoll. Dak Pio Esposito tal-Inter. Tifermu law. 17 sena dejjem dieħel u qed jiskorja. It-tfal jiena lija it-talent Malti għandu jingħati iktar ċans. Bil-bqija, ħajbat il-nazzjonali. Ma xirrit isir? Ituhom iktar ċansi jilagħbu. Min qed tistgħu tkellmu intom li tmexxu l-iskejjel, ikellmukom lilkom. L-MPL, l-MFA, ikellmukom isma'. X'qed tisimgħu? Qatt ma involvewna f'xaffarijiet lilna l-ex-players tipo mhux jien ta' ex-player qed tgħallem it-tfal. Tisma'. Aħna mhux għax qed nagħlmu, aħna xnieħ il-futbol, aħna labnieh. Nafu minn xiex titgħaddi biex inti timprovja. Allora jiena nifhem li għandu jsir iktar komunikazzjoni ħalli ma nsemmix lili. Ma ex-players jilagħbu mat-tim nazzjonali. Xi jrid isir, x'hemm bżonn iktar li fil-klabs irid jidħol rule, ħalli it-tfal intuhom ċans. Intuhom ċans jiżviluppaw u nħallhom ikunu kreattivi t-tfal. Mhux mur tara logħba taż-żgħar, qassam, xutja, tiżommux. Issa, x'aħna nagħmlu ħana bit-tfal? Qed inħallhom ikunu kreattivi fil-logħb tagħhom, enjoying the game. Mhux li ma tkellimhomx wara l-logħba, imma nħallu tfal jilagħbu. Għax hawn ċertu logħbiet kważi bil-joystick. Jiena din niftakar meta kont għadni l-iskola ilu ta' kważi jalqu l-iskejjel minn meta kont l-iskola jien. Imma dejjem l-istess. Il-coach li jkun teacher, normalment ikun teacher dak iż-żmien, illum il-coaches at least tkunu trenjati aħjar. Jagħmlu lek, itla, toċċa misfer tajjar, tejjielu, qabżek ċakċikielu. Qed ħalleh ikun kreattiv? No. Xejn. Bdilna dik is-sistema. Hekk għadna. Hekk għadna. Eżempju. Għala dak huwa l-problema ta' Malta. Waqt ġimgħa training li coach eżempju jkellem it-tfal, jekk mhux se titrenja sew int. M'intix ħadd tiġi majja tal-lob. Man. Ħalli ħajtrenja jew pjaċir. Jiġi għat-training. Daw għadhom jixu ġar affarijiet. Xiex, mela, jien kolli ċertu messaġġi ma' ċertu parents. Taf xi ġaraw dik il-logħba, taf ġaraw hekk. Mela midkom bis-serjetà. Għax ma qabel ma tren. Mhux bil-fors ma jitrenja sew jekk qed jgħeddu jew qed jitfalu preċer. Il-missrijiet. Ejja. Jeddu l-uliedhom. Le, il-coaches. Jeddu l-coaches tal-li ma jilagħbuhx. Mhux jeddu, il-coaches li tfal. Ismek ma titrenja sew dil-ġimgħa. Inti mhux tkun involut fit-turnament li ġej, il-weekend li ġej. Allura tifel kif trid jitrenja sew. Għandek il-kassig. Għandek kastiku. Jien meta kont imur il-futbol kont imur nieħu pjaċir nilgħab. I enjoyed myself playing. Mhux ma kellix guidance ta' kif x'għandi nagħmelu hekk, imma kont nilgħab. Niftakarni under 16, ġi kont naqbad il-ballu minn wara, tuttuq nibqa' tiela bih. Jekk kelli dik il-kapaċità. Kont kreattiv.
Bħalma kien Joe Brinkat, bħalma kien kollha men. Konna kreattivi u. They let us play. Il-potenzjal tagħna. Mhux. Fil-logħba tal-lum tal-Maltin qed ngħid issajn. Nikunaw li hawn ħafna barranin. Qegħdin iħallu għax issa suppost ħafna mill-coaches huma license pro mhux hekk qegħdin imma ħafna minnhom. Kollek. U għandna ħafna coaches barranin issa fil-Kampjonat Malti. Iħalluhom jilagħbu kif jixtiequ jew l-istess. M'għandix idea. Minix involut. M'intix involut u tmur tarhom regolari. La, minix. Fimni, coaches Maltin minn hawn issa. Paul Zamit, Derin, Winston, li huwa coach bravo ħafna, bħalmu Pawlu. Hemm tal-belt. U hemm tal-belt il-bqija l-oħrajn. Ġili għandna ħafna coaches jisom like bħal players, anke barranin. Jisom musical chairs. Minn hawn bad is-sena jmorru ma dak. Dejjem anke dal-barranin li jilhom hawn. Jien għalija meta barranin jagħmel 2-3 years hawnhekk. He has to find other. Jiġu jkun hawn barranin tajbin tara jillallu. Rajtu l-moves tiegħu kemm hu iktar sharper u hekk. Jgħaddi naqas żmien u jaqal livell għax meta at the end of the day il-futbol Malti għandu ċertu livell. Għax ġieli nkun qed nara logħba ngħid il-xi dwejjaq boom. Ġieli jkun hemm lob inti qed titla' u ġieli tara dawn l-affarijiet. Iva. Però sar iżjed fast, Ikun nammetti li sar iżjed fast. Għalhekk differenti l-logħba minn ta' żmieni, illum tkun fiżikament b'saħħtek. Ħafna. Ħafna, irid kollok good stamina. Għax illum boċċaw il-players tekniċi ta' dak iż-żmien. Murajt eżempju l-mundu jagħmilek dak il-ġiri. No. Jew it-tieħballun fl-ispazju. Il-Raymond, jew il-Michael De Giorgio, jew il-Martin. Ta' kollha tekniċi kienu, tihom il-ballun f'siequ u mbagħad il-passi tiegħu lek eżatt. Bad ikollok xi wieħed bħali, never stop, jew bħal Richard Boħaġa jew. Jien niftakar. U żgur tiftakar din int. U dejjem ngħidha u ġimgħa ilu kont qiegħed il-ground qed nara Floriana kontra Hamrun u qed nitkellem fil-half time. U għedtilhom jiena li nara differenza mit-tim ta' Hamrun tal-lum ma' tim fl-aqwa tagħhom il-Hibs. Inti ta' żmien ta' George Lawrence, Zakka u Doherty. Kienet li niftakar li jaħfillu lil Tony Bezzina u taf kemm kien ċajtier, u qed nieħdu xi ħaġa, birra, whatever. U kien jgħid li ent miegħi ma telab qatt kieku bus. Li tista' tkun tajjeb mhux daqsħuk għax ma telabx. Kien jgħid li għax jiena rrid tim twil. Hija dejjem kellna players twal. Tony Bezzina kien jemmen players twal minn nofsi ground wara quddiem u l-Hamrun dak li għandhom problema qed narhom għandhom quddiem qasir mit-tul. Kellna players twal aħna niftakar Michael Woods, Michael Spiteri, Edwin Camilleri, fimni ma konx minn Osra. Naħseb l-iktar wieħed qasir li kien hemm ċarli xerri. Vera. Imma ċarli xerri mbagħad kellu l-ħeffa tiegħu teknika. Il-qiegħs nsellimlu minn hawn xi ma narax. Joe square meter. I-payback, qatt ma rajt jien, jew għax lab miegħu, jiena wkoll sorpriż li anki mat-tim nazzjonali ftit kien kellu jilab ħafna iktar lob milli lab ċarli xerri. Għax he was. Illum qed jilagħbu iżjed ukoll it-tim nazzjonali. Però jiena nara wkoll li ċertu players illum anke l-barranin qed jiġu ħafna minnhom. Għandhom miżjed b'saħħithom jiġru iżjed. Imma teknika. Imma allura l-logħba tkun iżjed tieħu gost tara. Imma jintilef ħafna l-balluna. Jien li tal-jintilef jitawġu mal-art, dik ta' d-dejjaqni dik. Dik dejqitni ħafna. Għaxġan ġieli tara passes u hekk, jew nibda ngħid red to red, qassam jew blue to blue, jew white to white, ħanina dinja. Jew control jaħrablu. Tippretendi minn players li qed jiġu minn barra u qed jiġu l-Kampjonat Malti, dawk l-affarijiet huma li hija affarijiet essenzjali u bażiċi li ikomplu jagħmlu l-logħba iktar attrajenti meta jkunhom iktar naqra teknika kif qed ngħid, imma kif qed tajt inti. Il-logħba saret iktar b'saħħitha u iktar tiġri. Qabel programm tiflaħ daqqiet. U tiflaħ daqqiet. Qabel il-logħba semmejtlek xi players jiena ġieli narhom u anke Maltin li qed jilagħbu.
Madoff, tarom deħli minn half time. U anki barranin, ġili anki barranin, laqqas naqrara fuqhom wara 45 minutes. It's unbelievable, eh? Nibdajt għana naqra dak. L-oħra tibda tagħmel il-mara xed gerger waħda u ngħidilha ħallini qed ngħidha x'kien nkun coachien. Int għandek. Waħda bħal Brian Talbot nagħmel. Għandek tifel għadu żgħir, għandu xi 5 snin. Eżatt. Id-darriħ fil-logħba tal-futbol jew qed tħallih? Fimni ġejbu xi kultant miegħi, ngħidha loqgħod miegħi x'in ikolli grupp, ikolli 10 daqsu għax ikolli żarnet. U jiġi jagħmel kwarta ta' abbuż, imma mbagħad jgħidli bandli, rrid imur bandli. Jien ma nisfurzaħ xejn. Eżempju jien nieħu minni. Mir-razza tiegħi, ħadd ma ħareġ futboler, la l-Awstralja la ħadd. Inti proprja xlukkajr. Xlukkajr. Twilit l-Awstralja ma proprja xlukkajr. Xlukkajr. U Premier Hips naħseb li bdejt. Mela. Mhux ma Marsa Xlok Hips. Le. Dak ma Marsa Xlok qabel Hips? Le, hija Marsa Xlok second division terdu. Le second Premier qed ngħid. Jien ta' 13-14 lab second division ta' Lab second division. Mbagħad fi ta' 16-17 sar it-transfer kienu involuti għal Feluċali Kassaru Fada Hillary. Imbagħad mort mal-Belt ħafna snin wara. Mal-Belt irbaħt kollox. 6 tazzi. Id-dream team dak. Il-ħibs kena dream team. Mal-ħibs irbaħt, eh? Kollox. Imma mbagħad bil-bit tal-Belt kienet iċċera sepulkajt kont at the right place at the right time. Ma basax lok irbaħt. Le, għax jiena dik is-sena ħadu l-lik. Sena qabel kont laqt ma jsir. Kattiva din. Le. Irbaħt kollox mal-Belt, kollox mal-ħibs. Għawdex? Anki għawdex ħadd il-lik wara 30 sena ma nsirem. Mars Rock ġietni opportunità Final Trophy. Ma naf li ma sena, kienet fil-Berdi eżatt, 18 ta' Mejju, tlifna ma slima tnejn xejn. Final ta' Trophy. Ġivi dik l-uniku darba Mars Rock li ġew final. Le, tilfu final oħra issa milux ma Birkirkara. Mars Rock, tilfu għat nejb xejn jew heb xejn. Le, nistarajt sfortunatament ma konniex naqblu, jiena dik żmien u l-President li kien hemm Viktor Xrieħa fuq futbol, mhux personali, ġifieri il-futbol dejjem nagħmlu apparti mill-personali, għax jiena xorta jekk naraħ u ġieli rajtu għalija huwa ħabib tiegħi. U dik is-sena kont mort għawdex, meta wara 30 sena jsir ħadna l-lik. Niftakar. Imma hemmhekk għamilna dream team ieħor għawdex jiġifieri. Niftakar. Gozo Stadium konna nifqaħ bin-nies. Dik kienet meta ħadtu li għawdex, ma nsielem jiena kont ngħixem u konna replay konna għamilnih minn hemmhekk dirett 2005. U bla dubju kienet l-iktar ġurnata sabiħa għalikom kattiva għalija. Dakna bkejt jien minħabba li filgħodu t-tifel tiegħi emigra dejjem kien ikun dejjem miegħi. 20 sena ilu. 15 ta' Mejju kien. 20 sena ilu, 2005. Għażel il-birthday tiegħi biex jemigra. U għadu msifer hemm, 21 sena ilu hemm. 20 sena ilu. Jiġifieri niftakara. Għajt niftakara. Dak it-tim dak kien armajna timu Bogdanovic jiena Denkaki, Bizu, Richard Maħaġar, Graham Bencini. Konna il-krema ta' Malta, l-ewwel mortien u mbagħad ġejjin. Telajn. Kenna president. Xem Sejfjer Darmanini u dak wara ġi, le, kien jilab ukoll. Kien hemm plejers jilab anki Stefan Sultan għamel xi żmien hemmhekk, kien hemm plejers ġifieri labu hemm. U dik il-ħabta mbagħad kienet inġlida max-Xewkija. Ġifieri tax-Xewkija ma tantx iħobbuni lili, ngħidu kif inhi. Le, fissa iħobb sportivament. Iva. Dak kellhom kienu jħobbu ħafna lill-mundu. Ejja. Ħadd il-lik meta kont plejer max-Xewkija. U mbagħad 10 snin wara kont lajt nikkuċċhom 3 lowiet il-lajn siela max. Mela. U ġajna ħadnilhom id-decider meta kien skolja Jean-Pierre Mifsud Triganza flex ta' timer baħnilhom 3-2. U kien hemm Bogdanovic jilab max-Xewkija. U kienu ħadu l-lik wara 10 snin. Jiġifieri l-lajn siela milhom ma jieħdu l-lik terġa' mid-2015. M'għandhomx ċans. Lessa naħseb Kerċem on di. Donnom Kerċem. Bogdanovic il-coach. Il-coach jom, għet jgħamil bieċa xol tajba, jgħu maħħom is-sena l-oħra. Pero l-Xewkija. Baqa xie round ieħor. Dak, Zammit, Jesmond Zammit. Ija, eżatt. Dak minn dejjem maħħom. Ija, jħobbom ħafna. Ma kienet esperienza sabiħa ħafna, ma ninsijaqatu jħobb nħobbom. Inti imma, jekk kolli nsaqsik, dimkien di tħossu li kien it-team tijak. Hibsu. Hibs. Mux Belt. Mux dream team. Ifimni, ħibsa mill 16 sena.
ma s-Surtoni għalli ħaffillu jena li jisu t-tini missier kien, għax jena ktar kontra qatta ġili ħimjom illi għalli ħaffillu ma missieri u koll. Le, il-belt kont at the right place at the right time u jekk jiġu l-belt illum. Għax ġili għadni għattilek. Jgħidu jisma jgħilab ma l-belt. U ma titħallas. Tmur, Għax il-belt għandhom dik il-feeling. Interessanti. Il-belt il-feeling tagħhom dak il-flok u dawk in-nies. Ġifieri fit-tajb u fil-ħażin dejjem jimlew l-istend. Dejjem. Il-pjaċir li ħadd mal-belt dik is-sena tgħidli xerbaħtu le, imma rbaħnala. Jien ngħidlek kellna tim verament tajjeb, kollha tan-nazzjonal u kellna kleb barranin tajbin. Kellna Loretan, il-Zvorak u l-Pavel Imraz. U konna kollha tan-nazzjonal. U kellna coach tal-ġen. Il-Malinov, nsellimlu minn hawn minnu xintqajna. Ejwa rajtu fir-ritratt. Ħadna ifhimni dak it-tim tal-belt u konna ngħidu niftakar qabel mort mal-belt is-sur ġewwa kellu ritratt kbir bil-5 setlu dak inneħħuh u nirbħu 16 kien hemm is-sentina. Għalli għamilli hekk, għalli qed toħlomu. Issa tara. Min taħseb li l-aħjar tim bħalissa f'Malta? Ifhimni jiena hekk tgħidli naħseb Florjana. Naħseb Florjana qed juru l-aħjar lob. Florjana qed juru l-aħjar lob narhom u qed ikunu konsistenti, week in, week out. Il-lob tagħhom joġobni. Għandhom idea, għandhom pjan, għandhom strateġija, qed jirbħu l-lobiet. Ħamrun huma tim verament tajjeb. Individwalment il-players, jekk tgħidhom li individwalment naħseb il-Ħamrun huma ħjar minn tal-Furjana. Imma jekk tgħidli bħalissa bħala lob, ngħidlek il-Furjana huma ħjar mill-Ħamrun. Issa naħseb ġejja xi decider jew issa kemm għandhom iħila l-Furjana jagħmlu dik it-tarġa x'kull darba li l-Furjana qed jintaqgħu mal-Ħamrun dejjem qed il-Ħamrun toħroġ. Fil-fatt issa qed jagħmlu dis-sinjal għandu l-Ala Navela issa min jasaf dik it-tarġa u xi miss min issar quddiem niddiskutu eżatt kif toħroġ inti ħadd mur għat-tifel tiegħek. Eżatt. U nisperaw nibqgħu naraw xulxin hekk jinħadru għas-saġġa. Anki jinħadru ifhimni jiena dejjem ngħid. Fil-karra tiegħi ringrazzjajt il kulħadd. U tiftakar darbatlek nirringrazzjaw ukoll lilek u l-ġurnalisti kollha. Kien hemm fejn darba ktibt xi artiklu isma' illum David Karabot ma kienx għax kont David Karabot li suppost tafni. Ma dik inti. Ejja ma inti u l-players Maltin kollha ma taħmluwix. Hija fuq hekk kien jobodni. Illi ma konx nagħmodha kien. Le mhux jobodni. Kien jagħmel li imma kif tiġi tgħid li jiena ma kontx fil-ground. Ej inti ilab. Kien jagħmel li kien jirrabja d-dar. Jien kont nifhimha għax jien ġieli kont nilab tajjeb. Kien jisibni s-Surtoni kien jgħidilhom ma nafx tajjeb. Imma kont lab tajjeb, imma le. He was always expecting għax kien jaf li għandi l-ħila nagħmilha. Up and above. Għax jien kont wieħed mill-aħjar. U kellu raġun. Ekku. U kellu raġun. Nirringrazzjak. Xejn. U narġa' narak, Ejja. Narġa' narak. Mill-qalb kollha. Meta qed jirbħu, sani qed jirbħu l-ħibs għax l-oħra m'għandux igorru bik. Il-ħibs bħalissa l-ħibs Ma tax bħalissa. tidher li qegħdin għad-daqqatim. Bottom 6. Kollox jista' jiġri. Bottom 6. Kollox jista' jiġri. Bottom 6. Thank you, David. Xejn. Nirringrazzjak. Mela bdilna il-mistieden għax illum għandi bżonnok ħafna għax għandna il-CEO tal-MPL minħabba l-fatt li ħafna qegħdin jiktbuli, ċempluli, jibatuli messaġġi waqt il-logħba stess. Qed tifhem? U jgħidu li isma' qegħdin ġo każin, qed jarawhom minn da. U maħniex niftehmu ta' sa jiġri pereżempju. Waħda ħanintefa' nsaqsik. Da. Mela, nixtieq nistaqsi mistoqsija, daw kienu każin jitkellmu, Jekk plejer Malti jaqla karta ħamra x'jiġri? Għas-suppost jrid ikollok 3 Maltin fil-ground. Grazzi u proset, keep it up. Dik waħda. L-oħra. Iġibu dik l-ewwel. Mela iġibha. Ir-regola tajlek li ma jistax ikollok iktar minn baranin non-homegrown fil-ground, ma tajlek xirrit ikollok tal-inqas 3 Maltin. Differenti ma jistax ikollok iktar minn baranin. Ġifieri f'dak il-każ jekk jitkeċċilek plejer ma jkun ġara xejn għax tkun xorta jgħat within regulations. Sa minn baranin. Tajba. Hello.
Jekk l-ewwel jiġu l-Florjana u t-tieni jiġu Marsa Xlokk. Ir-raba' min jiġi għall-playoffs? Ħamrun, Florjana, Marsa Xlokk u r-raba' min? Ok, mela għet jgħid fl-istanza li fl-ewwel fażi ġew il-ħamru l-ewwel u l-Furjana t-tieni. Issa jiġu l-Furjana l-ewwel u t-tieni Marsa Xlokk. Mela f'dak il-każ jiskatta l-mekkaniżmu skont ir-regoli li jkun l-iktar tim li ġab punti wara 3 timijiet li jkunu ħajlabu fil-Final Four. Ġifieri f'dak il-każ għandek il-Ħamrun, il-Furjana, Marsa Xlokk, ir-raba' tim ikun l-iktar tim li jkun ġab punti fil-league phase. Ġifieri l-ewwel 11 il-logħba tal-opening phase u l-ewwel 11 il-logħba dawn li ħan nispiċċaw bihom issa tal-closing phase. Jingħaddu l-punti flimkien. Bħalissa jkunu Valletta, ġifieri Valletta fil-league phase għandhom ġiex punti iktar jidher li minn Marsa Xlokk. Ma nafx għaliex smajt leħnu dan daħħat ma kellhom il-belt, ġifieri ferħ bija din. Ma nafx għaliex hekk. Jekk Naxxar jirbħu trofi, xorta jilagħbu għad-decider? Iva. Jew le, peress li ġew mal-aħħar tnejn. It-trofi u l-regoli tal-kampjonat huma ġiex affarijiet separati m'għandhomx jaqsmu ma' xulxin. Jiġifieri it-trofi jekk jerbħu għan-Naxxar xorta jridu jilagħbu decider biex ma jaqgħux, imma irrelevanti mill-format, jiġifieri jista' jkun anke bil-format. Jekk intirbaħ it-trofi. Għax anke jindi ma sax nifhimx, għad ifhemi li Simon miskin għabi ċempiltu. Jekk in-Naxxar jirbħu trofi, mela n-Naxxar ħajlabu fl-Ewropa, għax hekk jekk tirbaħ it-trofi. Ekku jidher li applikaw għal-liċenzja iva. Imbagħad jilagħbu mal-aħħar tnejn. U jitilfu. Alla jilagħbu fl-Ewropa u jaqgħu. Qed nifhem Hija possibilità ma dik kienet teżisti wkoll anke qabel inbidel il-format, jiġifieri qabel inbidel il-format. Seta' tim li jkun ħajaqar jirbaħ it-trofi u xorta jidħol fl-Ewropa jekk ikun applika l-liċenzja tal-UEFA, ġifieri dik hija xi ħaġa li qatt ma nbidlet. U teżisti fid-dinja kollha, ġifieri jista' jkun fl-Italja xi ħadd jaqa' ma jerbaħ il-Koppa Italja. Dak il-każ xorta jikkompeti jidher l-Italja fil-Conference League. Interessanti. Rari tiġri, pjuttost qatt ma ġrat. Tista' tiġri. Tista' tiġri, tista' tiġri. Tista' tiġri. Din. Nixtieq Neri. Hi Buzu. As usual, it was a very interesting program with the journalist meta kelli tal-argument hawnhekk. Clinton. However, he was very contradictory. He stated that when presidents approach players from abroad and ask them to play in Malta, they refuse. However, a few minutes later, he said that we should have fewer foreign players but pay higher salaries, keeping the same budget but having more quality players. He also mentioned that our Premier League is at the level of Serie C2 or Serie D. Then he said that when Hamrun played against the Irish team, the difference was minimal, and that the only difference was the weather conditions. He also stated that an Irish player can play in a UK team. So which one is correct? Are we at the level of Serie C2 or better? Jien naħseb suġġettiva ħafna, ġifieri l-ewwel qed barranina u ħafna, ġifieri naħseb li prova jgħid Clinton kien li l-clubs għandhom imorru għal iktar kwalità milli kwantità. Ġifieri naħseb beda ġab l-argument milli nista' nifhem li aħjar ikollok sew barranin ma' 7 tajbin milli jkollok 14 u jkollok 5 tajbin u l-qbija on paper jew fil-ground li ma jipperformjaw. Xina naħseb li hu argument diffiċli wkoll anke l-fatt li inti ma jfissirx li għax ħallas plejer ammont għoli ħajkollok plejer jew ħajkollok plejer tajjeb bil-fors. Ġifieri għandek plejers li ma jissetiljawx, tinsiex aħna għandna ħafna affarijiet differenti minn pajjiżi oħrajn jiġu hawnhekk jitrenjaw fuq l-artificial turf, ġifieri synthetic. Plejer jista' jkun li ma jidrax, ġifieri il-link bejn kemm tħallas u ovvjament il-kwalità tal-plejer teżisti, imma mhux bil-fors ħatwaslek għas-suċċess. Jien naħseb li kellna numru ta' każijiet, case in point, Coronado, kien wieħed mill-aqwa naħseb barranin li ġew Malta li ġie ta' tifel u llum ovvjament kulħadd jaf li anke laf fis-Serje B, ġifieri
ma naħsibx li hemm link, naħseb li il-klabs iktar ma jgħaddi żmien qed jagħmlu homework tajjeb, illum aktar għandhom għodda biex ikunu jistgħu jaraw videos tal-players u jiskawtjaw. Id-diffikultà hi li ovvjament ċertu players sa ċertu statura jaf jiddeċiedu għall-karriera tagħhom li ma jiġux Malta. Hi John, l-ewwel net proset tal-podcast ma tlift wieħed s'issa. Jien dilettant kbir tal-futbol. Ngħidlek li l-verità ta' Malta ma tantx kont insegwih, imma minn meta żiedu l-barranin, għax hawn li tisma' din li nara jien, għandek min igergex għandna ħafna barranin. U għaw oħrajn bħal dan li issa qed jinteressa għax hawn il-barranin. U maħniex għaw għal-leħfillu Maradona jew jinnaf daw il-pejjeż kbar, imma għaw pejjeż barranin. L-livell l-ola u b'dan il-format qed ikun iżjed interessanti. Kemm il-darba nisma' li l-MPL trid tattira aktar nies il-ground. U jekk kemm il-darba nitħajjar nitla' nara logħba, imma permess li ma nżomma ħadd ma nitlax. Da ma jitlax għax ma jżomma ħadd. Nixtieqek issaqsi xi ħadd tal-MPL għandi CEO hawnhekk. Jekk jikkonsidrawx li jagħmlu l-ultras u supporters ta' timijiet wara l-lassa. U nies bħali bla tim ġas dilettanti tal-logħba jkunu jistgħu joqogħdu fl-enclosure. Jiġifieri jkunu fl-enclosure u l-ultras ikunu wara l-lasta. Nifhem li btaqali kif inhu jew Tony Beġġina ma tistax issir, imma qed jippjanaw ground ġdid l-MPL. U kif qalu l-MFA se jagħmlu regeneration ta' taqali u se jresqu l-istens kollha aktar viċin il-ground, għax qalu li se jneħħu dik it-trakka. Naħseb tkun idea tajba li tista' tressaq aktar nies u familji fil-ground. Fl-aħħar mill-aħħar barra minn Malta l-ultras u l-ġen kollu wara l-lasta jkun. U fil-każ jitfgħu il-banet ukoll wara l-lasta. Għax ħelu da, għax idejqu lilek. U li l-banet jitfgħu wara l-lasta. L-ewwel net proset tal-programm u tax-xogħol li qed tagħmel. Grazzi. Intom se tagħmlu l-ground. Suppost. Hekk qed jissemma. L-MPL, vera jew le? Hemm pjanijiet li huma fażi avanzati lejn l-aħħar ta' dax-xahar għandna noħorġu b'mod uffiċjali il-pjanijiet tagħna x'inhu huma. Il-kumment li għamel is-senjur huma relevanti ħafna. Naħseb li għandna problema kbira ta' infrastruttura ħanibdew minn hemmhekk, jiġifieri problema kbira ta' infrastruttura għax il-grounds tagħna huma kollha kważi antiki biex tagħmel ċertu affarijiet wara l-asta. Irid ikollok wara l-asta l-ewwel għax fil-Victor Tedesco m'għandniex wara l-asta centenary m'hemmx il-taqali u l-bot ħafna wara l-asta, ġifieri ma nafx kemm hi fattibbli. Biss però nemmen li għandna bżonn li l-grounds tagħna jkunu aktar family friendly, ġifieri irid ikun hemm postijiet fejn ma tistax pejjeb, irid ikun hemm postijiet fejn il-familji jidħlu jkollhom fejn ħallu tfal, fejn it-tfal imorru biex jilagħbu. Xifier dak huwa l-ħsieb tagħna, il-ħsieb tagħna timmexxuh il qudiem u fil-pjanijiet tagħna li ovvjament. Imma tfal fejn jilagħbu? Ma naħseb jien tista' jien niftakar fl-antik kont differenti. Kienu jilagħbu isfel. Kontu toqgħod tilagħbu isfel. Niftakar isfel. Għadhom jilagħbu isfel. Għadhom, jiena t-tifel tiegħi meta jiġi l-istadium, probabbilment jekk jara xi ħadd jilgħab isfel imur jilgħab miegħu. Ma naħseb hemm ħafna affarijiet x'tista' tagħmel u l-pjan tagħna huwa li nippruvaw naqdu dawn kollha f'daqqa biex nibdew noffru esperjenza aħjar, speċjalment il-familji, ġifieri. Naħseb jekk hemm target li aħna rridu nattakkaw sew huwa l-family ground, għalhekk għamilna l-iskemi ta' minnu taħt 12 sena jidħol b'xejn, essendejnija għal taħt is-16 sena fit-top 6 u l-bottom 6 u issa fit-top 6 u l-bottom 6 tal-closing round ħanerġgħu nessenduha, jiġifieri dik l-iskema ħaterġa' tapplika u kull min għandu nqas minn 16 jerġa' jidħol b'xejn. Lan tagħna huwa dejjem li nġibu aktar familji u żgħażagħ il-ground. Kont diġà kellimtek meta kont hawnhekk u kont kellimt ukoll is-Superintendent Sandro Camilleri fuqha. Arġajt innotajt u d-darba kelli xħattaw mistieden li nnotaw ukoll
Wieħed tal-Ħamrun kien Mark Mifsud. Jgħid fil-Komitat tal-Ħamrun. Tifla 4 snin, 4-5, ma staħx qed jiġri mettiħu pjaċir. Ħadd tifetti ċab skurjaw il-Ħamrun u jgħajja għaxaf ġara. Imma feraħ, rajtu ferħan, qabiż li dmuħi, nettara dat-tifel jifraħ bil-gowl. U jħassa dawk joffendu l-San Gaetano, n-naħa l-oħra, u din tolli subaj wieħed il-fuq li bdiet tara u tagħmel bħal l-oħrajn. Kif nistgħu iwaqfu, kif nistgħu nagħlmu lill-ġenituri, lin-nies li jistgħu jieħdu pjaċir, jistgħu jinku lil-Ħamrun, lil-Belt, lil-Furjana, whatever. Imma mhux b'dak tip ta' tagħjir. Hemm bżonn, jien ma nemminx bil-multi ta'. Tifhem? Il-multi jeħlhom il-klabs, ġifieri. Ġifieri dak xejn biex waħdek multa wieħed għall-klabb qasu fier. Mhux hekk. Naħseb li hija kwistjoni ta' kultura, hija kwistjoni ma tistax biss hawnhekk. Nibqgħu nafsu aħna naħseb hija kwistjoni ta' kultura, jien naħseb li tiġi mill-ġenitur ukoll, ġifieri jiena jekk nara li t-tfal tiegħi jagħmlu xi mossa li ma toġobnix jew jgħidu xi kelma li ma toġobnix, iwaqqafhom jiena. Ma nippretendix li iwaqqafhom ħadd. Ma tkunx qed tifraħ inti dak inqas taraħ. Jekk ma tkunx qed tifraħ. Ġifieri naħseb jien hija xi ħaġa li tiġi mill-ġenitur, ovvjament ground tal-futbol huwa ground tal-futbol, ġifieri diffiċli biex toqgħod tikkontrolla lil kulħadd. U s-sigaretti? U s-sigaretti. S-sigaretti hija problema. S-sigaretti huma problema. Hemm ħafna riħa ta' ħaxixa. Jista' jkun. Ovvjament il-ħaxixa llum ġiet legalizzata ġifieri. Iva, ma tistax ground tal-futbol. Mhux hekk jien nemmen li rridu mmorru oltre ta' ġifieri qatt jasal iż-żmien fejn ikun hemm postijiet speċifiki fl-istadium fejn tista' tpejjeb. Postijiet l-oħra ikunu no smoking. Ġifieri dan u dak li ġara barra minn Malta, u naħseb jiena għadin nara tard fuq dawn l-affarijiet ukoll. Irrid ngħidlek prosit ukoll għax kienet sabiħa dawk tħaħen li qed tagħmlu qabel tibda l-partita. L-aħħar li rajt Floriana Ħamrun li xintara dawk il-tħaħen koloriti, żbieħ, ħafna żbieħ. Iwa kien hemm min għamel u s-Afgani man batallu graw, morru d-dar nqonna kollox minn fuq it-television. Issa nixtieq nkun naf li se jiġri eżatt, issa ħanibdew l-aħħar fażi. Kun fadal l-aħħar logħba biex jiddetermina min jiġi fit-top 6 u min ħajkun fil-bottom 6. Se jiġri. Mela mbagħad jinqasmu timijiet u jifdal l-aħħar 5 logħbiet tal-Malta Premier għal dan l-istaġun, 5 logħbiet fit-top 6 u 5 logħbiet għal kull tim fil-bottom 6. Ovvjament mbagħad naraw l-lob fejn wasluna. Ġifieri, meta għandek it-top 6. L-aħħar tnejn se jilagħbu kontra xulxin? Le, il-draw. Jgħid insaqsik għax dawn jistaqsuni barra. Ekku, ma jimpurtax. Ħajkun hemm polza li ħatkun awtomatika, ġifieri mhux ħajkun hemm fixtures li huma predetermined. Ovvjament hemm ċertu logħbiet li ma jistgħux minħabba ordnijiet anke tal-pulizija u ma jistgħux jintlabu ġewwa għawdex minħabba s-sigurtà tan-nies. Infakkar li l-Gozo Weekender għat-top 6 ħajkun il-11 u 12 ta' April, ġifieri l-ewwel meċ li aħna ħanibdew fit-top 6 ħanilagħbu ġewwa għawdex u jkollha jrid ħanħabbru wkoll il-Gozo Weekender din il-ġimgħa. Il-ġimgħa ta' wara 18 u 19 jidher li ta' April ikonna l-bottom 6. Ħatkun polza awtomatika, ġifieri kulħadd jista' jilgħab kontra kulħadd fi kwalunkwe match day u ma hemmx predetermined fixtures, ġifieri l-ewwel mat-tieni mhux ħatkun l-aħħar logħba neċessarjament. Tista' titlek bil-polza imma mhux għax inkunu determinajni aħna. Kif qegħdin bħalissa? Ħanejdu it-top. Għandek Floriana, Ħamrun, u Marsa Xlok, għandikum? U mbagħad hemm Marsa Xlok, Gżira, Valletta. Tara Gżira, Valletta. Dawk l-ewwel sitta ħajlabu kontra xulxin fl-aħħar ħames match. U l-punt issa mhux bit-żero. Le, ħajjibqgħu għaddejjin. U min iġib l-iżjed mela, jekk Valletta jġibu l-iżjed punti, u Ħamrun iġibu daqshom, Ħamrun huma champions.
Għaxti ġarabu Ħamrun. Eżatt, jekk Ħamrun ħajerġgħu jiġu l-ewwel f'din it-tieni fażi wara dal-5 logħbiet li jkun imiss fil-closing phase top 6, jekk il-Ħamrun jiġu l-ewwel ovvjament awtomatikament ikunu champions. Jekk jiġu Floriana l-ewwel u Ħamrun it-tieni tintlab decider bejn Ħamrun u Floriana. Jekk ikollok il-Floriana l-ewwel u tim li mhux Ħamrun li jiġi it-tieni, hemmhekk tintlab Final Four, kif semmejna qabel ir-raba' tim jintażel li jkun l-iktar tim li ġab punti fil-league phases, ġifier l-ewwel U Ħamrun barra? Ħamrun jilagħbu xorta l-Final Four. Jilagħbu Final Four. Jilagħbu Final Four. Ma jfissirx qegħdin fl-Ewropa. Ma jkunx ifisser li qegħdin fl-Ewropa, le, jekk jintlab Final Four ħadd ma jkollu post assigurat fl-Ewropa. Post assigurat fl-Ewropa huwa ċ-champion. Post assigura, le, ovvjament, mela il-kwestjoni hija din. Jekk inti ħadd intlab decider bej Floriana u Ħamrun, awtomatikament xi ħadd ħajġi l-ewwel xi ħadd it-tieni. Jiġifieri xi ħadd ħajt jilgħab fil-preliminari ta' Champions League u xi ħadd fil-Conference League. Jekk Ħamrun ovvjament ħajerbħu din il-fażi wkoll, Ħamrun ħajkunu champions, jekk Floriana jiġu t-tieni, Floriana jiġu klassifikati fit-tieni post, u bat trid tara min ħajkun it-tielet u r-raba'. Jekk Valletta jerġgħu jiġu t-tielet wara dawn il-5 logħbiet, Valletta jiġu fit-tielet post u jidher li Sliema kienu ġew fir-raba' post fl-ewwel fażi. Jiġifieri trid tara mbagħad jekk Sliema jgħaddu xat-top 6 issa u jekk jiġu r-raba' wkoll u jkollna mera ta' dak li ġara fl-ewwel fażi, mela hemmhekk ikun l-ewwel 4 timijiet. Jista' jkun il-każ li l-ewwel jiġu Floriana u t-tieni jiġu Ħamrun. Dak il-każ tintlab decider bejniethom. Tajjeb, it-tielet tim ikun l-iktar tim li ġab punti mbagħad biex ikun klassifikat ngħidlek l-iktar tim li jkun ġab punti fil-league phases. Sallum hemm Valletta l-iktar tim li ġab punti wara jom punti fil-league phases u wara jom Marsa Xlok. Ġifieri jekk jiġu Floriana l-ewwel u t-tieni Ħamrun, ħajlabu huma kontra xulxin għalik, it-tielet ikun l-iktar tim li ħajkun ġab punti sal-logħba li jmiss. Qed tistennew min issa l-qudiem. Ovvjament. Rajna ħafna drojiet. Għamel parti il-programm, il-kampjonat, u waħlu fid-drojiet. Tajjeb. Xi ħaġa li għas iċ-chairman ma toħx budi ta' drojiet ili ngħidet jien, ma insomma. Imma mhux tagħmel kultant bid-drot it-tilaba. Tajjeb, huwa jkun worth it, jaqbillek. Naħseb id-drojiet huma frott li ħadd ma jrid jitlef u xi timijiet jafu li kull logħba kważi fajna, ġifieri jekk titlef logħba u jerbaħlek it-tim ieħor u tkun viċin tiegħu jew tkun punt taħtu, jaf jaqtak 4 punti, ġifieri ħafna mill-logħbiet it-timijiet kienu kawti ħafna. Kellha importanza kbira. Kull darba li ġejt hawnhekk, kull darba ġieni niltaqgħu fil-hospitality u ma' sħabi ġieni nitkellmu, ħafna drabi lilek qedlek personali u anke referees kemm qed nara good refereeing. Se tara żballa ewwelhem. Milli deċettom. Għax tal-weekend inqala il-pandemoni kollha fuq ir-referees. Taħseb li issa qed tisħon il-qija u r-referees issa se jibdew jiġu taħt l-ixkubetta ngħidilhom jien? Bina naħseb ir-referees dejjem taħt l-ixkubetta. Ġifieri jekk tagħmel żball fil-bidu. Jew inkella tagħmel żball issa ovvjament issa hemm iktar at stake, ġifieri issa l-klabs jafu li fadal 6 logħbiet biex jispiċċaw. Issa issa bil-top 6 u l-bottom 6 ħajkunu bil-video support. Bil-video support. Ekku. Kienet kwestjoni l-video support, kienet kwestjoni mhux finanzjarja, ġifieri ma kienx kwestjoni qatt finanzjarja, ma kienet kwestjoni teknika. Li aħna meta iltqajna mal-PBS pereżempju u ma min kienet jagħtina s-sistema kien ċar li mhux ma konniex kapaċi nkopru l-logħbiet kollha tal-kampjonat. Mis-sena d-dieħla jekk Alla jrid se nkunu kapaċi nkopru l-logħbiet kollha. Il-logħbiet kollha. Iva, bil-video support. U in-nies. Inti grazzi għalik tajtna ħafna drabi kemm marru nies, kemm attendew bil-fatta tandi hawnhekk ara l-ewwel il-belt
21,839, so nibqgħu sejrin. Ħamrun it-tieni, Biki Kara t-tielet, Floriana r-raba' nibqgħu sejrin. Dis-sena għall-aħjar? Skur, bla Jew dubju, qegħdin hemm. ġifieri. Le, dis-sena aħna għadna ma ħriġna xejn bħala statistika għas sempliċi raġuni li rridu nqablu dis-sena mas-sena li għaddiet u ma ta' qabilha fl-aħħar tal-istaġun, naħseb jiena biex tagħmel like with like huwa faċli fl-opening phase tas-sena oħra u fl-opening phase ta' din is-sena kellna 23,000 spettatur iktar. Ġifieri żgur li n-numri ta' dis-sena 23,000 iktar. Iktar. Fuq 16 logħba. Ġifieri żgur li bejn l-opening phase ta' dis-sena u tas-sena l-oħra kien hemm żieda qawwija, aħna qed naraw trend ta' żieda anke ma' sentejn ilu, ġifieri ma' meta aħna minn meta aħna ħadna l-kampjonat l-ewwel sena kienet season 23-24 u żidna ovvjament kull sena qed naraw li tkompli tiżdied huwa trend tajjeb ħafna u ovvjament fadal ħafna x'nagħmlu u nemmen li rridu nkomplu nibnu fuq. Alan, jidher li tejjibna fuq is-sena li ġejja, saraħ baqgħna x'nitkellmu, noħorġu l-istatistiċi kollha, tajjeb. Sissa il-belt rebħu bħala support. Tajjeb sissa. Baqa sew ukoll. Tifhem? Nisperaw issa li anka bil-VP, VAR, whatever. Video support. Ta' komplitejn jiena personali nħoss li għamlet suċċess, kważi iktar mill-VAR ta' barra, toġobni l-istili vintajtu l-MPL, ħafna. Ma kienx sistema li vintajna, ħana kienet sistema li l-studjajni għaw konna nafu li għedemmek u naħseb għaxa minna riċerka tajba u konna l-ewel kampjonat li daħħalnija, ġifir l-ewel kampjonat maġġuri li daħħalnija u għamlet suċċess għax maġġilniex, ġifiri nemmen li kiku ħadna d-deċizjoni li daħħalnija f'kull logħba u ma kenniex l-aspett tekniku li seta jikkomplementa s-sistema, ġifiri li inti għandek azzjoni u l-referi kollu footage tajjeb ċar. Hemmhekk stajna nitfaw ukoll fil-periklu il-video support għax in-nies meta jitilfu l-fiduċja fis-sistema mbagħad ikunu tilfuha darba l dejjem. Ġifieri naħseb kien importanti li nimxu dan il-perkors u naqbel miegħek, ġifieri kienet suċċess u ningrazzjaw lil Mario Sant għax mexxa dan il-proġett. Bravissimo, anke sedentu bravissimo. Mexxa dan il-proċess minnaħa tar-referees, ovvjament issa nħarsu l-qudiem għat-tieni fażi wkoll. Nirringrazzjaw il-għalan ta' xogħol kollu u tal-grupp kollu ta' Simon Abera li qed jaħdem bħala producer miegħi li qed jgħinni ħafna nsibu dejjem warajja, tat-tim kollu ta' hawnhekk tal-PBS hawnhekk li qed jagħmlu ħafna xogħol. Mhuwiex faċli, però qed jieħdu gost għax qed niddiskutu u notajna li dak kollu li qed tiktbulna, komplu ktbulna għandkom in-number. Komplu kbunna dak kollu aħna hawnhekk iwixbukom kollox. Ħalli tifhmu iżjed il-logħba tajjeb u flok tgergru taraw fejn kunu qed nagħmlu tajjeb. Grazzi ħafna narawkom il-ġimgħa d-dieħla.